naħseb dak id-dinja tax-xogħol kif kienet 50 sena ilu ma tix illum. Dak li kienet 40, 30, 20, 10 snin ilu, żgur li ma tix. Naħseb fl-antik ħadd ma kien jimmaġina li jkun hemm teleworking, żgur. Ħadd ma kien jimmaġina li inti tistaħdem online, ħadd ma kien jimmaġina l-email, u d-dinja tax-xogħol qed tkompli tivolvi. Illum qegħdin nitkellmu dwar il-gig economy. Jien nistaxilu konna din diskussjoni dwar il-futur tad-dinja tax-xogħol u għadt li meta kont qed nagħmel it-teżi l-onorevoli wkoll kixfutni. Jiena għadt li kelli offerti waqt li kont qed nagħmel ir-riċerka minn nies l-Indja biex jiktbu li t-teżi. Jien ma ktibtix u taf għax intervistajthom. Imma dejn hija d-dinja li qegħdin ngħixu fiha, ix-sharing economy. Fejn jiena għandi xufier ta' taxi tal-Uber li m'għandux employer, għandu application li jitqabbad jagħmel xi ħaġa. Issa jiena bħala trade unionista kif ħan nipproteġi l-interessi tiegħu? Ma' min ħan iddiskuti il-kundizzjonijiet tax-xogħol? Teleworking ma konniex forsi naħdmu fuq. Teleworking fil-fatt huwa xi ħaġa li qabel l-Industrial Revolution telework konna nagħmlu għax kulħadd kellek dak li fil-fatt morna lura għal dawk iż-żminijiet qabel ma mbagħad il-post tax-xogħol inqata' minn mad-dar u daħal fis-cities li bdew jiffurmaw u hemmhekk bdew l-inugwaljanzi wkoll għax min sa jibqa' fi qabel kellek l-extended family li kienu jieħdu ħsieb iċ-child care u kollox kien miegħek u x-xogħol hemmhekk u da. Meta bdew imorru għax-xogħol mbagħad spiċċaw li l-mara trid tibqa' biex timmaniġja il-familja u r-raġel imur għax-xogħol u minn hemmhekk bdejna issa dorna ċ-ċirku kollu ġejna għat-telework għax fir-realtà dak li hu ma tistax tibdlu jekk inti il-familji għandhom ċertu bżonnijiet u l-ħajja timxi l-qoddim, id-dinja timxi l-qoddim bil-familji, ma nistawx nagħmlu aħna policies fid-dinja tax-xogħol mingħajr ma nqisu il-responsabiltajiet tal-familji u hemmhekk ġejna u għalhekk huwa importanti dan id-dialogu soċjali għaliex l-employers qegħdin jifhmu u jagħmlu ħafna miżuri sabiex jinħoloq dan il-bilanċ u ovvjament il-unions jitolbu għal dawn dan il-verità li fil-futur dak li tbiddilna fl-aħħar 30 sena issa jitbiddel f'4 snin, 5 snin. U allura naħseb illi il-fatt li qed ngħixu f'dinja li tinbidel il-ħin kollu u pajjiżna xejn inqas għandha servi ta' motivazzjoni fis-sens li isma' għandna ħarsu leha, għandna naraw x'inhuma l-isfidi, tkellimna fuq it-taħriġ, tkellimna fuq l-edukazzjoni, tkellimna fuq il-fatt li rridu kollha kemm aħna. Iktar ma jgħaddi żmien iktar naraw li konna retraining, iktar naraw li konna aktar skills, għax il-verità hija li x-xogħol tagħna kollha kemm aħna naħseb fis-snin li ġejjin ħajibqa' jitbidel. Imma m'għandniex nibżgħu minnha u naħseb illi it-trade unions, li tagħmilna ħaddem, il-politiċi għandna nwasslu dan il-messaġġ li l-bidla hija xi ħaġa normali, hija xi ħaġa li m'għandix beżżana, imma wkoll għandna nagħtu l-għodot illi ngħinu lin-nies biex ikunu jistgħu jagħmlu l-bidla. L-attitudni tagħna li l-futur għandha tkun illi l-futur qed jiġri l-ħin kollu, it-tibdil qed jiġri l-ħin kollu. Bħalissa għaddejjin minn ħafna tibdil. Jekk inħarsu lejn l-ekonomija tagħna, hija ekonomija u anke fil-passat illi dejjem trasformat ruħha. Jekk inħarsu l-istorja ta' wara l-indipendenza sal-lum, naraw kif imxejna mill-manifattura, għat-turizmu, għal servizzi oħrajn u llum qed naraw numru ta' servizzi ġodda bħalissa għaddejja l-Blockchain Summit, pereżempju, illi l-iskop tagħha hu li tkompli titrasforma l-ekonomija tagħna. U din hija waħda mill-isfidi anke għall-imsieħba soċjali. Issa jfisser illi minn ċertu aspetti ma nistgħux nibqgħu naħdmu kif konna naħdmu qabel, kif qalet il-Ministru, ma tistax tibqa' tgħid għax dejjem hekk konna nagħmlu l-affarijiet. Il-unions iridu jinbidlu,
laqdiet ta' min ħaddem iridu jinbidlu. Li anka ġassa maqbel tat-taħriġ kemm huwa importanti l-lifelong learning ħalli ngħidu hekk taħriġ matul il-karriera kollha tagħna biex anka dak il-ħaddiem jibqa' relevanti. U nieħu spunt jekk ma importax mill-kummenti li kienet jagħti fil-fatt ġew qabli rigward l-ixu ta' dialogu soċjali hemmhekk rigward il-serenità li għaw fil-pajjiż anke fejn il-dialogu soċjali. Naħseb il-verità hija li ovvjament l-ekonomija għaddejja minn mument pożittiv għall-aħħar. L-estimi anke l-forecast li jidhru għal snin li ġejjin jidher li s-sitwazzjoni ħatibqa' kif inhi, però m'hemmx dubju li rridu nibdew nippreparaw għall-futur ukoll. Finalment l-ekonomija hija magħmula minn ċikli, kif nafu dawn ċikli jistgħu jinbidlu wkoll. Allura rridu nibdew nippreparaw hawnhekk tajb ħafna li t-tema ta' fil-fatt ta' dan il-kungress huwa l-futur issa u anke t-tema ta' dan il-panel huwa proprju l-futur tad-dinja tax-xogħol. L-importanza hawnhekk li waqt li nkunu qegħdin niddiskutu bejn l-imsieħba soċjali bejn trade unions u aħna l-employers li nirrappreżentaw l-employers, l-importanti naħseb hawnhekk l-importanza tal-arti tal-kompromess. U naħseb dak li ġara f'dawn l-aħħar snin, l-imsieħba soċjali biex qegħdin naħseb immaturajna ħafna mill-ġiex naħat ma ċemm dak it-tip ta' konfrontazzjoni kif forsi kont tara fil-passat u rrealizzajna li rridu finalment kemm jista' jkun niġbdu linja waħda, meta aħna qegħdin hawnhekk għall-interess ukoll għall-pajjiż, forsi interessi differenti ovvjament, diverġenzi dejjem ħajkun hemm, però bla dubju dawk id-diverġenzi rridu jibqgħu hemmhekk, anke f'pajjiż demokratiku dejjem jeżistu dawn id-diverġenzi. Però importanti li naslu f'kompromessi meta nkunu qegħdin niddiskutu naħseb hawnhekk jikkonfermaw sħabi li qegħdin hawnhekk fuq il-panel dejjem kien hemm diskussjoni serena dar rigward, ovvjament mhux dejjem naqblu f'kollox, però dejjem kien hemm dik id-diskussjoni. Ħafna xogħol biex il-ħaddiem iżommuh fiċ-ċentru tad-dinja tax-xogħol u biex jaraw kif huma jistgħu jipproteġuh u jgħinuh javanza għad-dinja tagħna. Issa, ovvjament, il-challenge huwa kif ħatilħaq lil dawn l-istudenti. Hemmhekk irid issir ħidma qawwija ħafna biex wieħed jikkonvinċi u jurihom kemm verament tagħmel differenza dawn is-sentejn 3 snin ekstra li wieħed ħajamel fuq il-bank tal-MCAS tal-Università kemm ħatiswilu ta' ħafna aktar ġid milli kieku jidħol fid-dinja tax-xogħol illum il-ġurnata. Dik hija xi ħaġa importanti